Bil-mod kif kien ippreżentat il-budget it-tnejn fil-għaxija ridna nwasslu messaġġ pożittiv marbut ma' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti fit-tmiem l-ewwel seduta parlamentari għal din il-leġislatura. Meta mistoqsija li xħass li kellu jagħmel enfasi fuq proġetti kapitali li huwa ħabbar waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament, il-Prim Ministru qal li dawn il-proġetti huma essenzjali għall-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Dak li qegħdin noffru aħna jekk wieħed jara t-tip ta' proġetti li għażilna li nibdew bihom, wieħed induna wkoll il-varjanza u x'tip ta' partit mill-ekonomija rridu nistimulaw. Għandek proġetti tnejn partikolari, dak tal-Cruise Liner Terminal Fawdex u tal-Kazinos li huwa immirat liktar lejn iż-żieda fuq il-qasam tat-turiżmu, ġifieri rridu dak il-qasam niddiversifikaw il-prodott tagħna fih. Għandek proġetti li għandhom x'jaqsmu Fawdex, il-Cruise Liner Terminal, għandek il-proġett tax-shipbuilding illi fil-fema tagħna qed jitfa' sinjal ċar ħafna lill-qasam marittimu aħna nemmnu fih li it's the next big thing għal dan il-pajjiż li nerġgħu nirriskopru l-vokazzjoni marittima tagħna permezz tas-servizzi marittimi. Mbagħad għandna il-proġett futuristiku, ġifieri dak tal-land reclamation li ma ridniex li tkun qiegħed xi ħaġa fil-programm ta' dan il-gvern jissu li naħsbu fuqu biss li qegħdin ngħidu isma' lesti li nibdew naħdmu fuqu b'mod tanġibbli ħafna. Intant f'konferenza tal-ahbarijiet kemm il-kap tal-Oppożizzjoni Konxji u kif ukoll l-eks-Ministru tal-Finanzi tefgħu it-torta żieda fid-deficit fuq il-gvern ġdid għaliex fi kliemuhom gvern nazzjonalista ħalla finanzi fis-sod. Konxji qal li żieda fid-deficit li refera li għall-Prim Ministru Joseph Muscat kienet biss flus f'sisa li baqgħu għand l-ena Malta. Dan hekk kif figuri ppubblikati juru li n-nefqa tal-gvern fl-aħħar xhur tiegħu u fl-eqqel tal-kampanja elettorali żdiedet bil-goff filwaqt li tħul tal-gvern naqas. Fenek ikkonferma li kienu l-persuna responsabbli għaż-żamma ta' 66 miljun euro f'sisa mill-ena Malta, flus li kliem Fenek talab li jibqgħu f'idejn l-ena Malta li l-ebda bank ma rid jislifa flus. Matul din il-konferenza kemm Konxji u kif ukoll Fenek ippruvaw ibeżżaw li minħabba gvern ġdid pajjiżna se jispiċċa jaffaċċja sanzjonijiet mill-Kummissjoni Ewropea magħrufa bħala l-Excessive Deficit Procedure. Sa dan it-tant kemm Konxji u kif ukoll il-membri parlamentari nazzjonalisti komplew jiddefendu wkoll il-politika diviżiva tal-kuluri. Onestament, jiena naħseb it-tweġiba hija li huwa l-Partit Laburista li biddel il-kuluru li qed jinsisti illi juża il-kuluri illi jażelu mhux ta' nindaħallu jagħmel li jrid.